Grazie ħafna li qed tissegwu il-programm illum, Sinjuri, għal din il-parti tal-Medical News sa nerġgħu nagħtu ħarsa lejn il-menopawża u ninsab bħalissa fil-klinik ta' Matthew Bartolo. Il-menopawża tagħmel effett dirett fuq l-ormoni tal-mara, il-kimiċi li jkunu għaddejjin ġo fiha. Allura mill-lat bioloġiku ħaj affettwa billi jnaqqas it-testosteron u anke jonqos l-abtit fil-mara. Però l-aspett bioloġiku mhuwiex l-unika ħaġa responsabbli tas-sesswalità. Ġifieri jekk marra li qiegħda fil-menopawża ħad tiltaqa' ma' persuna ġdida f'ħajjitha. Il-ċans huwa li xorta ħajqbad ħafna ftit għalfejn għax hemm in-novilta tar-relazzjoni. Ġifieri kultant il-menopawża nwaħħlu naqa' fiha għax hemm il-kimika li qed tinbidel, però hemm ukoll l-istadju tal-ħajja li forsi ilek ma' l-istess persuna għal snin twal. Li waqt dawn is-snin forsi stess ma baqax itik il-pjaċir li kien itik fil-bidu. Jista' jkun ukoll li forsi inti kif tħajsejk innifsek qiegħed jinbidel għax edha tikber u anka hemm min għadu jaqgħad is-sessualità ma' fertilità li qed nagħmlu s-sess għax miftuħin għat-tfal. Allura jekk issa jiena m'għandniex fertili bħala mara, għadu qed hemm lok għas-sessualità bejni u bejn il-raġel mara tiegħi. Jiġifieri il-menopawża mhijiex biss dak li tgħaddi minnu l-mara b'mod kimikali, imma anka dak li tkun għaddejja minnu fis-soċjetà tagħha kif tħaresha nifisha issa li qiegħda tikber. Grazzi ħafna Lilian li għajtna u ġodarja għillum. You're welcome. Tista taqsam xaħġa dwar l-esperienza tijak bil-menopawza? Jina basically bdiet li kmini il-menopause kelli tifel meta kelli 25 u mbagħad 2 years wara kelli another miscarriage, kelli miscarriage ta' 4 months. U hemmhekk so I went haywire, reġifiri, bdejt nimissja periods, u jien kont naqra ħafna, u meta kont ngħid il-gynecologist tiegħi, could it be premenopause, kien jgħid li no. U għaddejt minn perjodu ikra emotionally, u whatever. U mbagħad twejja isa' frustrazzjoni, l-ħar stkellimni, kif tgħid li xaġa naqbad nikpi. U kont ninnota, per eżempju, even the skin, kont inħossni qisni dejjem wiċċ qisu miġbut, hekk mhix dik tkun tagħtek żgħira you're glowing. U mbagħad niftakar kien hemm ġifieri kont immur għan tobba, nobody could know exactly what was going on, ġifieri ħadd medications, kont noħu injections. U bħad niftakar my sister was worried u kienet qed titkellem ma' dentist
jiġa minnhom u qaltlu speċi ta' qaltlu my sister speċi is going through this, alla ħanajdlek, alla għadu kif ġi professur minn barra, alla and he specializes in hormone treatment. U għamilt l-appuntament. L-Ingilterra l-lum għandhom ħafna informazzjoni mill-medja li għamlet U-turn kbira, xil-medja stess li kienet li tefa' tiġġebra qabel ma kienu analizzati il-papers, illum qiegħda titkellem ħafna favur l-HRT għal ħafna raġunijiet. L-ewwel ħaġa inti għandek dal-aħħar 16 snin fejn kienet irrealizzata li t-sekola k-HRT lo sejf. Tieni ħaġa rrealizzaw li hemm ħafna health benefits fl-HRT, mhux biss dawn is-sintomi short term li kuna nitkellmu fuqhom, mala long term għandu x'aqsam ma' attakki fil-qalb, cardiovascular disease, osteoporosi li storja hi l-antika ħafna li tista' fiżikament tnaqqas l-ammont ta' dam li hu mitluf mara, għax wara menopawza mara tibda titlef l-għadam tagħha brata fast ħafna, 30% f'10 snin. U wkoll hemm ċans tajjeb li inti forsi tipprevjeni d-dimenxja milli tiġri. Issa se jekk tikser għadma, se jekk ikollok dimenxja huwa tard twisqhom biex titriża, tista' timmodifika ftit ma tistax tipprevjeni. Man fil-mediċina dejjem provaw nipprevjenu sintomi, x'qed jiġri mela. Mela kellna ħafna nisa li kienu mhux qed jipperformjaw fix-xogħol pereżempju. U issa bdew jiddejqu ħafna li jkun hemm ċertu preġudizzji kontrihom. Għax huma under 50s, flok tal-kirra tagħhom biex tiġihom ġurnata ħażina bil-fawar biex tikkonċentraw jew hekk ikollhom bosses li ma kunux sympathetic daqshekk magħhom. U rrid ngħid bosses jarġilu sja nisa, u kien hemm każijiet anke l-qorti li ġew riżolti. Għandek nisa oħrajn li jidrilhom li bil-hormones il-ġilda tagħhom tkun isbaħ, ikun jistgħu ikollhom iktar sex drive, ikollhom iktar vaginal moisture, per eżempju, ma kienx dry daqsiex, u jkunu ħafna iktar komdi, il-ħajja tagħhom tiġi lura għal dak li jidhom huwa u normal. U kien hemm di drive allura biex ikollhom safer type of HRT li hawn. Issa mbagħad kellek ċerti korrispondenti bħal Davina McCall, per eżempju, waħda mill-ġurnalisti kbar li hemm l-Ingilterra, li bdiet tindirizza das-suġġett u għamlet xi 10 programmi fuq 10 myths of menopause li hemm. Ir-riżultalu kif dejjem kont qed naħseb li I was pre-menopause. U niftakar... Weġa fakkarna l-età? I was about... Ara, meta ma ninsiqat, meta għamilt il-laparoscopy, it was on my 30th birthday. Ġifiera, età żgħira. Eżattament. U mbagħad, insomma, kien għalli ħanajdlek, għalli at this point, għalli jifhimni, għalli anke l-iżvilupp tal-għadam, għalli you have Mara għanda sa 33, nalija 34 biex jiżvilup. Għalli ġifri inti għara kem etta għalura. U dak iż-żmien laqas il-magna tal-bone density kien qatt magħha u maqta. U mbagħad niftakar kien għalli with these HRTs, insomma, u it was unheard of ġifieri. U mbagħad tibda titkellem fuq ix-xogħol u work u no, be careful għax hekk u għax hekk u għax hekk. Niftakar ir-raġa qalli listen, qalli inti mort għand professur. Qalli sa you either going to trust him or not. Qatlu eżatt. Mbagħad iddeċidejt u kont ċempiltlu qatlu dal-professur qatlu ismek ikku qalli don't worry, qalli qed niggarantilek mhux se jinqal għalek xejn. Qalli tibqa' tagħmel obviously the normal x'ismu check-ups kif għandu jagħmel kulħadd. U għamilta dil-implant. U. Nistansasi. Mela. L-implant kif saret? L-implant jagħmilek naqra a small incision fuq saqi, jidaħħal sort, naħseb sort of a pill. U mbagħad jagħmel li bandage for no stitches sakemm u mbagħad inaħħija qisu 2 days wara u tkun għalqet. Ġifiri. U minn dak iż-żmien law, ġifiri minn 30-31 ma nafx eżatti. I never looked back. Dak iż-żmien kont nagħmilha. U mbagħad in between daħlet il-bone density kien batni għaliha
U vera kien ir-riżulta dat l-għadam tal-hip u tal-spine, they were weak, ġifiri he was right mill-ewwel. U mbagħad bdejna nagħmlu għalli fil-bidu bdejna nagħmel every 6 months. U I never looked back. Mbagħad obviously bdejna nagħmlu il-bone density, l-għadam beda jitjieb, ġifiri sa kemm ġi kif għandu jkun. Oh, ġifiri, I won't change it for anything. Ġifiri, għadni sal-lum namela. Jini dispjaċini ħafna nara ċertu misinformation li għadu prevalenti ħafna f'Malta fejn jidħol f'menopause. U liktar għax dan qed jiddamiġġja women's health. Li ġar l-Ingilterra kienet ir-realizzazzjoni li ġenerazzjoni sħiħa ta' nisa immissjat fuq ħafna riċerka li kien sar fuq HRT fil-passat u 70 sena ta' xogħol kważi mar down the drain. U għalhekk li hemm dan l-U-turn kbir, f'Malta għandna f'dik is-sitwazzjoni fejn nisa tagħna għaddejn minn konsekwenzi li vera m'għandhom bżonn joqgħdu jibatu minnha, breast cancer rate hija dik li, 1 in 7, ma naqsitx minn nuqqas ta' HRT pjuttost iżdiedet anzi kif ħafna minnha kważi prevenejna. U għaddejn bikwietom imsike, sorry ngħid imsike, qegħdin hemm, mhumiex informati biżejjed biex indirizzaw is-sintomi reali li għandhom sija in their middle 40s, sa late 40s, u sija dawk li jaqbżu 50s, u 55 and beyond. Ħanajdlek qabel ġifieri meta kont għaddija minn dak il-perjodu iva. Aha. But no, once li jimdejt l-implant, ġifieri u I came back to normal, iskont għandni żgħira u kien qed għandi 30. U inti tinsiex, ifimni, kien juħu ħafna paċenzja r-raġel f'dak is-sens, imma even at the back of your mind, u I mean ċertu affarijiet, kon speċjalment anke tikber, aħseb wara tkun għadek żgħira, I mean anki kif kont niġi biex norqod, kien jaqbadni biża kbir. Sez, nibda biex u jitkellem maħħa. Tajjeb, u forsi jitkellem fuq kif qed iħossu l-fatt li kull meta jersaq li qed iħoss li nbidlet. Forsi qabel kienet tavviċina hi, jew meta jivviċinaħħa u kienet tirraġixxi b'mod differenti. Allora jitkellem fuq x'qed iħoss u x'qed jara u x'qed josserva. Għax kultant dak li jkun meta l-bidla tkun fih, tista' tkun b'mod gradwali, allura ma jindunax bil-bidla. Imma n-nies li jgħixu magħhom ħaj osservaw u ħaj ħossuha iktar, speċjalment jekk huma in-nies li jkollhom ftit u aħna tnedulhom le. U mbagħad li jissuġġerixxi jikkoraġixxi din il-mara il-partner tiegħu biex tmur għand gynecologist biex jiċċekkja x'qed jiġri u titkellem ma' professjonisti li jistgħu jgħinuha tifhem għal fejn qed jiġri hekk anke jekk qed nitkellmu fuq menopawża li bdiet tajjeta żgħira. Anka tifhem x'effetti oħrajn jista' jkun hemm fuq ġisimha u fuq organi oħrajn tal-ġisem tagħha. Jiġifieri relazzjoni mar-raġel kien jaqbadni biża kbir. Jiġifieri r-raġel ħafna paċenzja, jiġifieri, ma thanks God imbagħad kien dejjaqni kollox, kollox kien idejjaqni dar apatija. Anki biex noħroġ, ma kienx ikolli abtit nilbes, ġilli kien jgħid li noħorġu kon ngħidu le m'għandix abtit, ma rridx nilbes, ma rridx nagħmel make-up u ma kontx irid noħroġ kif ġiġi. Ġifieri mbagħad dawk l-affarijiet inti kieku tkun waħdek it's a different story, minn ti ħajkun hemm impatt fuq il-familja mbagħad hu. I mean anke jekk tkun kbira, aħseb wara tkun għadek żgħira. U mbagħad inti at the back of my mind tibda jgħaddu ċertu affarijiet minn moħħok. Illum il-ġrata hemm lubrikanti li wieħed jista' juża biex anke jerġa' ċertu ormoni jdaħħalhom dik il-parti. Jista' anke hemm eżerċizzji li nitkellmu fuqhom fis-sex therapy eżempju li jista' jgħin il-mara terġa' tibda tħobb il-parti tagħha. X'ħafna drabi li jiġri huwa minħabba li kemm ċertu uġieħ, dak li jkun jibda jevita li jmiss li jesperjenza kull tip ta' kuntatt f'dik l-erja. Allora importanti li jkun hemm xi tip ta' eżerċizzju fejn il-mara terġa' tibda tesperjenza u tesplora l-parti tagħha. Però hemm ħafna x'tagħmel, l-iktar ħaġa importanti u l-messaġġ għandu jkun li hemm ħafna x'tagħmel u ma naħsibx il-menopawża għandha tkun il-full stop tal-ħajja sesswali tal-mara, assolutament li le.
Niltaqa ma' nisa fejn għaddew il-menopawza u jarawha bħal liberazzjoni għax jistgħu jkunu iktar aperti u avventurużi sesswalment. Għax m'hemmx ir-riskju ta' tqala, m'hemmx ir-riskju ta' affarijiet oħrajn. Allura importanti ħafna li naħdmu fuqha din il-ħaġa biex ingawdu l-intimità mal-partner tagħna għall-kumplement tal-ħajja li fadal ħafna ta' 45-50 sena jkun fadal minn tal-inqas 30 sena oħra biex tintitejt daw l-aħħar 30 sena ta' ħajti jiena mhux ħankun attiva sesswalment. Jiena naħseb li hija telfa kbira mill-identità tal-mara min jinaħseb. Lilian, aħna diġà kellna programm dwar il-menopawza u kellna respons kbir minant ħafna nisa li inti qed issemmi l-ar ħin tal-ġurnata kien meta sa tiġi biex tmur torqod. Exactly. Qed jibatu problemi b'relazzjoni ma' żwieġhom. X'tista' tajkilna fuq hekk? Le jiena dejjem ngħid they should seek professional ġifiri opinions, ġifiri għax dan imbagħad kulħadd ikollu l-affarijiet tiegħu. Ifhimni, l-iktar ħaġa importanti jiena personali, hekk inti ħadd tmur għand professjonista, you have to trust him. Għax hekk inti se toqgħod tiġi bid-dubju u mbagħad nerġa' mhu, you either trust him or you don't. Ġifiri dik hija importanti fil-ħajja, għax hekk se toqgħod tgħid imma tgħidek, no, you can't do it. You either trust him or you don't. Tmur għand ħadd ieħor. Jiena dak huwa l-parer tiegħi, jiġifieri għax it is jiena għaddejt minnu huwa frustrazzjoni, il-frustrazzjoni tiegħi kienet tkun fil-għaxija meta dieħla norqod. Ħafna nies jgħidulna mhux il-ħajra biss tonqos anke l-uġieħ li jħossu. Eħe, it's true. It's very true. Issa mbagħad kif qegħdin ngħidlek, inti xorta ta' it's not ġifieri, imma jaqbdek oġġett meta għandek 50-60, it's one thing. Jaqbdek tkun għadek tiżżewweġ ta' 30, it's a different story wkoll, I mean titħares l-affarijiet. Għax jiena parti mill-dali kelli, apparti kollox, dwejjaq li kien ikolli, I mean kon għadna żgħar, għadna nissewġu, I mean ġifieri raġa kien jieħu paċenzja ħafna, ġifieri, he knew it wasn't my fault, imma ritna biex ħaġa ma sajx nibqa' ngħix hekk. Jinaħseb importanti ħafna li titkellem mar-raġel tagħha f'dak każ, importanti li titkellem f'dal-bidliet li qiegħda tħoss. Kultant il-persuna tipprova tevita is-sess u l-intimità billi tivvinta skużi li għadha tnaddaf jew li ddieħla tarta xi fuq il-laptop, jew li taparsi rieqda jew għandu ġuħta ras, li ħajolqu frustrazzjoni, ħajolqu sens ta' rejection fil-partner tagħha, li ħad toħloq ovvjament riperkussjonijiet negativi immens fuq ir-relazzjoni. Għal importanti ħafna titkellem fuq jiena stess ma nafx kif qed inħossni għax m'għadniex inħossni mqanqla lalejk u laqgħas aptit sesswali b'mod ġenerali, jiġifieri importanti ħafna l-komunikazzjoni. Illum il-ġurnata hemm ħafna modi kif wieħed jista' jaħdem fuq is-sesswalità tiegħu. Ġifieri li jfittex lajnuna li jitkellem mat-tabib tal-familja tiegħu jew tagħha biex anke tifhem dak li għaddej minn ġewġ isimha kif tista' tirranġa ftit biex jerġa' jkun hemm dak l-ftit. Jekk m'hemmx lubrifikant b'mod naturali, llum il-ġurnata tista' tixxi lubrikant biex anke tiffaċilita l-intimità. U anke li jekk eżempju minħabba tibdiliet fl-ormoni jkun hemm tibdiliet fil-parti ġenitali tal-mara, anke li nifmu li s-sessualità mhijiex biss il-penetrazzjoni. Hija bewsa, hija tannija, hija messaġġ imqareb, hija ħarsa kultant, fint, u hemm modi oħrajn kif wieħed jista' jiċċelebra ġismu u dak tal-partner tiegħu. Miż-żewġa ħanalaq 42 years u għandi tifel ta' 37, miż-żewġ and he's got one son. A bit about your work. Issa, jiena mostly ħdimt fil-manufacturing, dak iż-żmien jiena meta bdejt naħdem, kien hawn il-boom tat-textiles. Ġifieri, there was a lot of work, ħafna kumpaniji Ġermaniżi, and I loved it. Ġifieri, kont bdejt b'quality control, mbagħad supervisor, mbagħad dejjem dak iż-żmien minn hemm ġew stess dejjem tilħad, whatever.
Unbaħt, meta kelli l-Masju, għamilt, I had no intention dak iż-żmien ma tantx konna nibqgħu naħdmu. Grazzi li segwejtu l-programm illum, sinjuri, dwar il-menopawza u l-problemi li jfaċċjaw il-koppji. Jekk għandkom xi kummenti bħas-soltu, ibbatuhom permezz tal-WhatsApp fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen. Ninsab fil-klinika ta' Matthew Bartolo, flimkien ma' Mr. Bartolo, nirringrazzjak, inselmilkom nixtieqilkom il-lejl tajjeb jiena Leja Hogg għal Net TV.